L-Istitut tal-Arti u t-Teknoloġija u l-Union tal-ħaddiema Maqdin iffirmaw ftehim kollettiv li wassal biex l-amministrazzjoni tal-MCAST tingħata kundizzjonijiet aħjar. One News tkellem mal-prinċipal tal-MCAST, Stephen Kakija, li qal li dan il-ftehim qed jagħti rikonoxximent tax-xogħol siewi li jagħmlu dawn il-persuni fil-vjaġġ akademiku ta' kull student. Dan qed jagħti rikonoxximent u kundizzjonijiet aħjar kemm ta' kundizzjoni ta' xogħol kif ukoll ta' pagi lil ħaddiema amministrattivi ta' support lil MCAST, ma' nies li jagħtu support amministrattiv, support ta' maintenance, support ta' xogħol klerikali, diversi tip ta' xogħlijiet illi fir-realtà ma jidhrux daqshekk għall-istudent imma jagħmlu impatt kbir. Il-President tal-Bord tal-Governaturi tal-MCAST, Dr. Silvio De Bono, iddeskriva dan il-ftehim kollettiv bħala laqgħa wieħed tal-amministrazzjoni f'kemm ilha mwaqfa l-MCAST u saħaq li ser ikun wieħed li jtejjeb is-salarji u joffri ħinijiet iżjed flessibbli li jkopru l-eżiġenzi tal-familji tal-ħaddiema. Intant il-UHM qalet li huwa ta' sodisfazzjon għaliha li waslu għal dan il-qbil mal-MCAST u saħqet li huwa importanti li l-Union u l-amministrazzjoni jimxu id fit u jaqtfu fl-istess direzzjoni biex jiġi milħuq l-għan aħħari li jibbenefika l-ħaddiem.